F'temp ta' ftit jiem olew kemm il-prezz tal-fuel u kemm il-prezz tal-gass. Neċessitajiet li jintużaw ta' kuljum u għaldaqstant żidiet li jinħassu sew mill-poplu Malti. Iżda l-Ministru li taħtu jaqa' l-qasam tal-konsumatur, Jason Azzopardi, din l-aħħar żieda kienet waħda responsabbli. Fil-verità f'pajjiżna l-impatt qed ikun spread qed ikun mifrux mod responsabbli u li huwa imwieżen sew b'kunsiderazzjonijiet soċjali. Mitlub jikkummenta dwar il-fatt li trade unions ewlenin f'pajjiżna ma kinux ikkonsultati fuq din iż-żieda, Jason Azzopardi għalhekk. M'għandix il-fatti fidejja biex ngħidlek isma' saret jew ma saritx konsultazzjoni, onestament ma nafx inwieġbek. Skont il-Ministru din iż-żieda ma kienx kwistjoni ta' konsultazzjoni. Kellhom jiġu konsultati temmen li trade unions kellhom jiġu konsultati b'din l-aħħar żieda? Biex kwistjoni ta' konsultazzjoni, l-ħaġa mhux id-dekasteru tiegħi. Azzopardi qal li l-Gvern tant qed ikun ta' sostenna l-poplu Malti Wawċi li qed jassorbi madwar 40% tal-impatt tal-prezz internazzjonali taż-żejt. Saritx jew konsultazzjoni fl-aħħar mill-aħħar il-prezz internazzjonali tal-gass jew taż-żejt u x'inhu u li hu tajjeb u